Ma kienx hemm provi fil-konfront tal-ġenituri tiegħi, ommi u missieri ma qatlux lil Twani. Sostnit dan martes it-tifla leġittima ta' Luigia Camilleri magħrufa aħjar bħala Ġiġa u seb tagħha Leli Camilleri waqt intervista ma' Andrew Azzoppardi fuq Campus FM fejn preżenti kien hemm ukoll Fabian Demikwali li tul is-snin ħadem fuq il-każ permezz tal-programm Xarabank kif ukoll Omar Rababaħ li wettaq studju brabta mal-każ tal-omiċidju ta' Twani Aquilina. Dan kif aktar minn 65 sen ilu propju fit-23 ta' Awwissu tal-1960 se traċedja li xxokkjat pajjiż ħieħ għal diversi snin traċedja tal-vittma ta' 8 snin li ġenerazzjonijiet sħaħja fuq bħala tfajl ċkejken bħarsa grazzjuża bil-libsa tal-praċett il makabru ta' Twani Aquilina. Twani kien il-vittma ta' qtil makabru li għalih kien instabu ħatja ommu Luigia Camilleri kif ukoll is-seb tagħha Leli. Madankollu it-tifla leġittima tagħhom martes insistiet li fil-konfront tal-ġenituri tagħha qatt ma nstabu provi u li sa minn dejjem kien hemm dubji serji dwar il-ħtija tagħhom. Aquilina kien instab bla ħajja mixħud fadira demm, imsawwat u bon u maħanxar b'sikkina tal-ħobs fid-dar fejn kien jgħix fi triq San Dominku fil-Belt Valletta. Madankollu aktar tard kien ġie allegat ukoll li t-tifel San Sitra kien ġie stuprat qabel. Delitt li żgurtu l-snin qajjem diversi kontroversji minkejja li fl-1961 sena wara l-qtil ommu Ġiġa li dak iż-żmien kellha 32 sena u seb tagħha Leli ta' 29 sena kienu nstabu ħatja mill-qorti. U għatem min sallum il-ġurnata jisħaq li dan baqa' każ mhux solvut. Martes spjegati li oħta Carmen li dak iż-żmien kellha bis 7 snin allegati li kienu qalula xitajt u l-insistiet li qalet ma kien veru xejn. Tifla ta' 7 snin ġallu għattixet kontromma. Parti missieri. Għalija kien missiera. Oħta salita fiju missiera meta kellha 21 sena. U baqa' tajtu xorta da, sallum tajtu da. Issa, kwistjoni hija li meta inti għat-tifla, mela mħallef jew xkien dak iż-żmien qal kos tit-tifla sa tikber ħabba fija tajtin falkom mill-ħabs. Però it-tifla 14 sena ma jsemmix ismu, dak ma rridx irresqu dak għadu żgħir. Mela dak 14 għadu żgħir u waħda ma kienet żgħira ta' 7 snin. Fil-każ kien instema kif tifel ta' 14 sena li kien joqgħod fl-istess karrejja kien ra lil Twani f'dik is-sura, madankollu ma kienx tkellem ma' uffiċjal tal-pulizija li dak il-ħin kien fil-post b'xogħol ieħor. Fil-ktieb miktub mill-eks kummissarju tal-Pulizija Raymond Zammit jintqal kif wettaq intervista f'konfidenzjalità ma' tali persuna b'Zammit jisħaq li kien hemm dubju raġonevoli li l-qattila tat-tifel kienu Ġiġa u Leli. Martes saħqet li din il-persuna aktar tard matul ħajjita kienet ukoll avviċinata. Waqfna fil-gallerija tiegħi għalli int Martes ma ma kellimtux. Għalli għandek raġun għalli x'inti ma tafniex għalli inti tifla ta' Ġiġa. Ġiet ma kellimtux. Għalli alright, għalli nerġa' ngħidlek, għalli naflek, għalli inti ma tafniex. U tala. Martes temmettajt illi kieku dan il-każ sar dan iż-żmien kien jissolva f'qasir żmien grazzi għat-teknoloġija u tittama illi l-istess każ ta' huwa jissolva bl-investigaturi jirnexxielhom jiżvelaw il-verità kollha.